It-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista mmexxija minn establishment b'ħakma fuq il-kap Bernard Grech spiċċat timbarazza lir-rappreżentanza tal-Partit Nazzjonalista stess fil-Kummissjoni Elettorali. Permezz tal-midja tiegħu l-Partit Nazzjonalista spiċċa jattakka lill-Kummissjoni Elettorali li fuqha hemm rappreżentanti tal-partit tiegħu stess. Dan f'mument ta' aktar firdiet fil-partit li komplew joħorġu fil-beraħ minn dul-kap nazzjonalista ma tħallix jidħol fil-każin nazzjonalista tal-Ħamrun u partitarju tiegħu tħalla jaqla xeba minn partitarji nazzjonalisti oħra fil-waqt li Bernard Grech mar jieħu ritratti fil-gallerija tal-każin tal-Banda San Giuseppe. Fl-aħħar sigħat il-midja tal-partit ħarġet artiklu tinfex f'attakk fuq il-Kummissjoni Elettorali wara li l-establishment nazzjonalista qed jimmonta l-istess tattiċi li dejjem kellu anke fi żmien Simon Busuttil li skontu l-elezzjonijiet li tilef b'distakki kbar li baqgħu miktuba fl-istorja kienu mixtrija. Net News ippubblika storja bit-titlu li l-Kummissjoni Elettorali tfarfar fuq Identity Malta dan wara l-allegazzjonijiet li għamel il-Partit Nazzjonalista fuq il-proċess elettorali. Identity Malta ċaħdet bl-aktar mod kategoriku l-allegazzjonijiet infondati li saru fil-konfront tagħha f'rikors ippreżentat fil-qorti iffirmat minn Jason Azzoppardi. Identity Malta ċaħdet ukoll irrevokat il-permess ta' residenza lil persuna li allegat dwar l-elezzjoni u li l-Partit Nazzjonalista għamel tiegħu l-allegazzjonijiet anke jekk spiċċa jimbarazza lil niesu stess fil-Kummissjoni Elettorali. Imkejjem fid-dar ċentrali l-istess sorsi li tkellmu mal-kulħadd fuq l-istorja tal-ħadd li għadda dwar laqgħa ta' tpattija għal min umilja l-kap Bernard Grech fil-Ħamrun għalunna li anke f'dan il-każ l-establishment nazzjonalista mhux se jiddejjaq jagħti daqqa anke lil niesu stess. Fakruna f'dak li għamlu lil Joe Giglio meta bil-kejl tal-Partit Nazzjonalista stess fi stqarrija pubblika intqal li Giglio qed jiddefendi tender maħmuġ. Dan brabta ma' każ ta' xiri ta' dajes minn Transport Malta għall-infurzar u li ta' dawn l-istess dajes Transport Malta ma ħallsitx għax ma kienx kuntenta bihom. Min ipprovda dawn id-dajes qed jiddefendihom id-Deputat Nazzjonalista Joe Giglio li wkoll spiċċa imbarazzat f'sitwazzjoni ta' partit mifrut.